Il-Bank Pilatus, il-bank f'nofs kontroversja brabta ma' korruzzjoni u ħasil ta' flus qed jiġi investigat mill-Awtorità Bankarja Ewropea. L-Awtorità Bankarja Ewropea ħadet dan il-pass wara li rċeviet talba mill-Kummissjoni Ewropea u rapport mill-Parlament Ewropew. Kelliema l-Awtorità Bankarja Ewropea qalet ma' The Times of Malta li l-awtorità talbet tiċċekkja wkoll jekk l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji għandix ir-riżorsi meħtieġa u jekk għandix konflitti ta' interess biex twettaq xogħla ta' superviżjoni. L-istess awtorità talbet tistabbilixxi jekk l-MFSA wettqietx id-dmir tagħha bħala Awtorità Nazzjonali ta' Superviżjoni fid-dawl tan-nuqqas ta' azzjoni kontra l-Bank Pilatus u Nexia BT li qed għandhom liċenzja biex jipprovdu s-servizzi tagħhom fl-Unjoni Ewropea. L-Awtorità Bankarja Ewropea talbet ukoll tiċċekkja jekk il-fatt li l-Bank Pilatus għad għandu l-liċenzja biex jaħdem fl-Unjoni Ewropea għandu xi wassal għal intervent min-naħa tagħha kif ukoll mill-Bank Ċentrali Ewropew. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, l-MP David Casa, ilu xhur jinsisti li kemm il-Bank Ċentrali Ewropew kif ukoll l-Awtorità Bankarja Ewropea jinvestigaw u jieħdu l-liċenzja tal-Bank Pilatus. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għal din l-aħbar, David Casa qal li wasal iż-żmien biex l-MFSA tieqaf tiddefendi dak li hu indifensibbli u li l-preżenza tal-Bank Pilatus f'Malta qed twassal għal teddida għas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna. Naturalment illum dak il-ħsara irnexxielna kemm jista' jkun nillimitawh għaliex jekk issir investigazzjoni kif naħseb li qed issir u ningħataw raġun, allura l-liċenzja minn Pilatus Bank titneħħa. Dan huwa t-tir tagħna, dan huwa t-tir tiegħi. F'Diċembru li għadda f'Malta ġiet delegazzjoni tal-Parlament Ewropew immexxija mill-MP Soċjalista Anna Gomez biex tinvestiga s-saltna ta' dritt f'Malta u fost oħrajn investigat ukoll lill-Bank Pilatus. Dakinhar uffiċjali tal-MFSA kienu qalu lill-MPs li ma sabu xejn ħażin biex ineħħu l-liċenzja tal-istess bank. Fil-jiem li għaddew, David Casa bagħat ir-rapport tal-Parlament Ewropew kemm lill-Bank Ċentrali Ewropew kif ukoll lill-Awtorità Bankarja Ewropea u talabhom skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-istess rapport biex jaraw jekk il-Bank Pilatus għandix titneħħielu l-liċenzja. Dan minkejja l-rapport tal-FIU dwar il-Bank Pilatus li sar f'Marzu 2016 jikkonferma li dan l-istess bank kien qed jikser il-liġijiet kontra l-ħasil tal-flus. F'April 2016, il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia rrapportat li l-kumpanija E-Grant kienet tal-mara tal-Prim Ministru Michel Muscat u li kienet saret tranzazzjoni ta' €1,000,000 mill-familja tad-dittatur tal-Azerbajġan Aliyev. Dwar dan qed issir inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Aron Buġejja.